Għal snin twal ħarsu l-missirietna mill-ħbit tal-furbani u llum reġgħu ingħataw lura d-dinjità bi proġett kbir ta' restawr li sar fl-aħħar xhur. Is-swar tal-imdina komplew jissebħu bi proġett li tlesta fi żmien miftiem, anke jekk kien jinkludi xogħol mifrux fuq il-Bastjun ta' Santa Marija kif ukoll il-Bastjuni ta' San Pietru u l-Bieb tal-Grigi. Dan proġett kopra madwar 9600 metru kwadru ta' fortifikazzjonijiet bi spiża ta' madwar 530,000 euro. It-tlieta filgħodu l-Ministru Imboniċi żar is-sit u nnota x-xogħol li sar, spjega li r-restawr sar fuq medda kbira ta' swar li jduru mal-imdina u kien grazzi għad-direttorat tar-restawr biex tiġi rrestawrata d-dawra kollha tal-Belt Medjevali. Din it-talba ntlaqat u sejħa tal-offerti għar-restawr saret lejn l-aħħar tas-sena 2014 bil-proġett jitwettaq kif skedat fl-aħħar tas-sena 2015. Dan ir-restawr fuq is-swar tal-imdina jingħaqad ma' dak li sar fuq il-Gardjola tal-Isla u li wkoll kien inawgurat ftit xhur ilu. Il-Ministru Owen Bonici ringrazzja għal dawk kollha involuti biex dan ix-xogħol ta' restawr isir realtà u bekk ikomplu jkunu mħarsa l-fortifikazzjonijiet uniċi li għandna f'pajjiżna. Fortifikazzjonijiet li mhux biss jattiraw eluf kbar ta' turisti, iżda jfakru wkoll il-Maltin minn aħna u minn xi xaddew mis-sirietna.